Aktar minn 70,000 persuna attendit l-10 edizzjoni ta' Notte Bianca, ammont li jaqbess sew dak ta' sena l-oħra. Suċċess li kien rifless fl-ammont ta' nies li jażlu n-naħat isfel tal-Belt Valletta bħala l-ħarġa ta' nhar is-Sibt fil-għaxija. Edizzjoni li għall-ewwel darba rat li Santirmu dar il-Mediterran bħala protagonisti. Il-fortizza ta' Santirmu żgur kienet l-għaxqa ta' bosta, partikolarment għal dawk li forsi kienu għadhom ma rawx minn mindu kien irrestawrat. Fil-fatt il-ftuħ ta' Santirmu f'Notte Bianca intlaqa sew minn dawk li tkellimna magħhom. Ħadna pjaċir, qatt ma ġejna l-għawa u hekk aħna ara kemm minna nimxu bis-sibnieħa qas kont naf eżatt fejn konna qegħdin. L-ewwel darba li qed taraw restawrat? Iva. L-ewwel darba li ġejna u ifhimni li nistgħu nidħlu f'daw il-postijiet li mhux is-soltu nidħlu hija ħaġa sabiħa. L-ewwel darba jien ukoll għadni ġejja. Ħafna sabiħa qatt ma ġejt, imma tara dawk in-nies hemm fuq. Kulħadd jara u sabiħ ħafna. Proset minn ġietu dil-idea u l-istewħ. Għaxara kemm kien inna nfarraq. Min barra sbuħija tagħha minna nfisha l-fortizza ta' Santirmu offrit spettaklu fi Pjazza Darma permezz ta' mużika minn mużiċisti lokali. Oħrajn ħadu l-opportunità li jżuru l-Mużew tal-Gwerra li wkoll kien miftuħ għall pubbliku. Dar il-Mediterran għall-konferenzi offrit l-aqwa repertorji ta' opri. Barra l-istess bini kien hemm numru ta' atturi interpretaw karattri li ħadu lil pubbliku lura fi żmien il-Kavallieri. Ftit metri bot kien għaddej spettaklu ta' drifting ta' karozzi sportivi li serqet l-attenzjoni ta' bosta. Fuq kollox in-nofsinhar tal-Belt Valletta offra taħlita li laqtet il-gosti ta' bosta. Is-suċċess ta' Notte Bianca kien ukoll grazzi għal pubbliku li laqa l-appell u uża mezzi ta' trasport alternattivi. Dan wassal biex kollox mexa ħarir mill-aspett loġistiku.